kien il-ġobb li reġa' jingħata lil Kurt Buhaġar li wassal għal ċaqliq fil-kabinett ta' Roberta Bela. Il-Times of Malta qed tirrapporta illi il-ġobb li reġa' jingħata lil Kurt Buhaġar li issa huwa xufier mal-Lands Authority irriżulta fiċ-ċaqliq tal-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi illi kienu neħħewlu r-responsabbiltà tad-Dipartiment tal-Artijiet. Dan hekk kif Zrinzo Azzopardi kien irrifjuta li jerġa' jdaħħal lil Buhaġar fil-Lands wara l-akkużi serji li qed jaffaċċja tal-omiċidju involontarju ta' Jean Paul Sofia illi tilef ħajtu meta ċedit binja f'Kordin 3 snin ilu. Skont ir-rapport ta' Times jidher illi Zrinzo Azzopardi ma rridx jibqa' jieħu ħsieb il-Lands ġalla darba Buhaġar jerġa' jingħata ġobb. Roberta Bela jagħżel illi jgħaddi minn fuq Zrinzo Azzopardi ineħħilu r-responsabbiltà tal-Lands u jerġa' jagħti ġobb lil Kurt Buhaġar. F'Mejju li għadda, il-Ministru Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi ittieħditlu r-responsabbiltà tal-Lands u ingħata l-portafoll tal-fondi Ewropej f'dak li kien rixxa fil-kosmetiku tal-kabinett ta' Roberta Bela. Zrinzo Azzopardi kun l-unika ministru illi kellu tibdil konsiderevoli fil-portafoll u issa numru ta' uffiċjali u ministri fil-gvern ikkonfermaw mat-Times illi din il-bidla saret għaliex Buhaġar reġa' ingħata ġobb fil-Lands. Zrinzo Azzopardi ikun marraf b'dan il-ġobb wara illi jingħata l-kariga mill-ġdid. Deċiżjoni li ħallit lill-Ministru brabja kbira għal-mexxej tiegħu Roberta Bela. Tantu hekk illi l-Ministru Laburista appena sar magħruf illi Kurt Buhaġar reġa' jingħata kariga permezz ta' post fuq il-midja soċjali tiegħu iddikjara illi qatt ma tal-permess jew approva dan l-impjieg. Kurt Buhaġar huwa wieħed mill-5 persuni akkużati b'omiċidju involontarju ta' Jean Paul Sofia. Huwa kien wieħed miż-żewġ żviluppaturi tas-sit tal-kostruzzjoni u minkejja li għadu qed jaffaċċja l-akkużi serji, Roberta Bela ddeċida li jerġa' jtieħ xogħol mal-Lands Authority.